L-eks Prim Ministru Joseph Muscat trid iżomm kemm jista' lil kiċ ħembri miegħu. Dan ħareġ mill-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Fearne Galizja hekk kif id-Deputat Prim Ministru Fearne iddikjara taħt ġurament li Muscat kien qallu li kien se jkun hu waħdu li jiddeċiedi dwar il-futur taċ-Chief of Staff tiegħu u mhux il-Kabinett. Minnaħa l-oħra Fearne prova jiddisassoċja ruħu mill-eks Ministru Konrad Mizzi, partikolarment dwar il-ftehim skandalus li kien għamel fisem il-Gvern ma' Vitals Global Healthcare biex dawn jieħdu f'idejhom 3 sptarijiet pubbliċi. Mistoqsim il-bord tal-inkjesta, id-Deputat Prim Ministru qal li fuq il-karta il-ftehim der tajjeb, iżda llum ma jħossux komdu jwieġeb għad-deċiżjoni meħuda mill-eks Ministru fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Iddikjara wkoll li bħala Ministru kellu diversi battibekki ma' Ramtu Muluri li kien is-sit tal-Vitals, kumpanija li ħadet miljuni kbar iżda ma raddet xejn lura lil pajjiżna. Fearne stqar li għalih din l-inkjesta hi importanti tant li jirrikonoxxi li l-eżitu tagħha se taffettwa bi sħiħ il-mod kif se jittieħdu deċiżjonijiet simili fil-futur. Kif dan il-moment li spjega kif l-eks Prim Ministru Muscat kien qallu li l-pożizzjoni ta' kiċ ħembri wara li faqqa l-iskandlu tal-Panama ma kienx punt ta' diskussjoni fil-Kabinett iżda deċiżjoni tiegħu biss. Mistoqsi dwar ir-relazzjoni tiegħu mal-eks Chief of Staff Kastilja, id-Deputat Prim Ministru evita milli juża aġġettivi, madankollu qal li ħass li kiċ ħembri fixkel il-prospetti tiegħu biex ikun elett bħala deputat mexxej Laburista. Mistoqsi dwar ir-relazzjoni tiegħu mal-eks Chief of Staff Kastilja, id-Deputat Prim Ministru evita milli juża aġġettivi, madankollu qal li ħass li kiċ ħembri fixkel il-prospetti tiegħu biex ikun elett bħala s-suċċessur ta' Muscat. Meta mistoqsi minn Teris Komodini Kakija li flimkien ma' Jason Azzopardi qed tidher fisem il-familja ta' Fearne Galizja, Fearne qal li m'għandu intenzjoni jiddefendi lil ħadd lanqas lil Konrad Mizzi.